Lajn tal-ħasselin fl-imsida ta' fil-bidu tagħha b'rabta mal-industrija tal-qotun u tal-qanneb u aktar tard anki servit bħala l-post fejn in-nies tal-imsida u l-madwar jagħmlu l-ħassla tal-ħwejjeġ. F'jannar li għadda beda għaddej xogħol ta' restawr fuq din lajn li l-anti huwa li l-istruttura li ssaqqaf lajn tal-ħasselin minn barra u minn ġewwa tkun imħarsa u bekk ikun evitat li ssililha xi ħsara l qudiem. F'dan ir-restawr barra l-manutenzjoni tas-soqfa se jkun qed isir ukoll xogħol fuq is-sistema mnejn jgħaddi l-ilma tax-xita u se jkun qed isir it-twaħħil tal-qoħ biex jevita milli l-irmiex jispiċċa f'lajn u bekk iħammeġ l-ilma. Waqt żjara l-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr li dan ix-xogħol huwa fdat lilhom mill-bidu sal-aħħar, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli spjegaw kif dan ir-restawr jagħmel parti minn 10 proġetti taħt l-iskema tal-Kunsilli Lokali. Din l-iskema tinkludi restawr ta' diversi strutturi storiċi madwar pajjiżna fosthom statwi, niċeċ, monumenti u kappelli. Il-Ministru Owen Bonnici fil-waqt li faħħar il-ħidma tad-Direttorat tar-Restawr u l-Kunsilli Lokali għall-impenn tagħhom favur il-patrimonju u l-wirt kulturali ta' pajjiżna saħaq fuq l-importanza li bħala pajjiż għandna nkomplu ninvestu fir-restawr ta' aktar postijiet ta' valur storiku. Dan m'għandux isir biss għal preġi estetiċi imma wkoll għal benefiċċji edukattivi, kulturali u saħansitra ekonomiċi tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli tkellmet dwar kemm bħala pajjiż għandna nożżu l-wirt kulturali tagħna għax dan jagħti spinta lill-ekonomija lokali, jippromuovi s-sostenibilità u jipprovdi opportunitajiet edukattivi u fl-istess ħin jagħti identità unika lill-komunità. Il-Kunsill Lokali tal-Imsida ħabbar li huwa impenjat li jibdel is-sistema tad-dawl attwali tal-għajn tal-ħasselin għal waħda ġdida u effiċjenti fl-użu tal-enerġija ħalli tirrispetta lill-istess binja u l-iżbuħita. Ix-xogħol tar-restawr kollu fuq l-għajn tal-ħasselin mistenni li jkun lest sal-aħħar ta' Ġunju li ġej.